Kultant nistejqer nisma' b'xara dwarek u rrid nistqar biex ngħid li nafek sew. Imma nażel ma ngħid xejn kienet sfida lina tnejn. Tgħidli x'kif ma nafx għalfejn illum ninsew. Eklissi fidlu ix-xemx, rajt dalma fuq il-ġejjien u kull ma aspirajt għalih sar tibna id-din marrih. Loħ l-iskeda ta' mħabba ħamat offri x'kien għal Eklissi fidlu li tħossok bħali. Għaddirni kull mument bqajt naħseb fik. It-bissima tom f'għajnejk, dik il-ħerqa fuq xuftejk. Jista' jkun m'għandhomx f'idejk jien ngħix għalik. Bħal Eklissi fidlu Grazzi.